L-industrija tal-films f'pajjiżna llum qed tipprovdi l-opportunitajiet f'mijiet ta' impjiegi ta' kwalità is-sena kollha, fejn il-Maltin ukoll qed jaħdmu fuq is-settijiet ta' wħud mill-aqwa blockbusters li jinġibdu fostna fid-dinja. Tul dawn l-aħħar snin blad kbir investimenti li saru u għadhom qed isiru, din l-industrija komplet tikber biex m'għadix waħda staġjonali kif kienet sa ftit ta' snin ilu. Fil-faċilitajiet tal-Malta Film Studios fil-Kalkara intqajna ma' żewġ ħaddiema, Ryan Paul Merċieqa u Johan Xerri. Merċieqa li hu unit manager ħadem fuħut mill-aqwa produzzjonijiet tad-dinja fosthom Jurassic World Rebirth, Jurassic World Dominion u sequel ta' Gladiator li l-kol inħadmu f'pajjiżna. Meta tlabnih jispjegalna eżattament il-ħidma li rrikjedi l-irwol tiegħu qalilna li produzzjoni kbira tirrikjedi xhur sħaħ ta' ħidma e kif huma jipprovdu dak kollu li jkun meħtieġ għall-film jew is-serje li jkunu se jinġibdu f'pajjiżna. Fihom immorru naraw daw il-locations li jkunu intażlu u naraw kemm hu possibbli li naħdmu fihom. Isir pereżempju kejl ta' vetturi biex naraw li ma vetturi jitlux f'dawn il-postijiet. Naraw ukoll jekk għandniex il-permessi meħtieġa biex nagħmlu il-ħolma ta' kulħadd is-serjalta. Ma' Xerri li għal diversi snin ħadem ukoll f'din l-industrija bħala direttur artistiku u disinjatur tal-produzzjoni, tkellimna wkoll dwar l-involviment tiegħu. Ukoll ħadem fuq qatt ta' produzzjonijiet kbar li nġibdu f'pajjiżna, fosthom World War Z, Assassin's Creed u 13 Hours. Ikun inti l-ewwel persuna li jgħid lilek fl-Art Department u flimkien miegħu da jibda jgħidlek ix-xewqiet tiegħu x'għandu fiħsibu li jagħmel u inti ħatajnu iwettaq din il-ħolma li għandu ġo rasu. Ma tibda tibbaġġettjalu kemm ħad tiġi tiswa, kemm għandek bżonn nies, meta jibdew in-nies, sakemm ħajspiċċaw in-nies u tibqa' sejr hekk sakemm inti twettaq dak li jkun jixtieq huwa. Għallilna wkoll li fil-futur qrib se jitniedu qatt ta' korsijiet oħrajn dwar snajja fil-qasam tal-films biex bekk ikomplu jinħolqu aktar impjiegi ta' kwalità. Nieħdu opinjonijiet, nieħdu paririjiet biex iwettqu korsijiet ta' painters, carpenters, flimkien anka ma' plasters biex dak li jkun mhux jidħol sempliċement isu bħal erba' fost il-ġimgħa ma jafx ħajġri, jkollu dik l-idea biex dak li jkun ikollu riċetta biex jagħmel dak kollox li jkun possibbli għal fuq set.